L-eks viċi kap nazzjonalista u deputat nazzjonalista Mario De Marco appella lil kap il-ġdid nazzjonalista li biex isolvi il-problema ta' dejn li għandu il-partit għandu qbih l-istazzjon nazzjonalista in-net. De Marco għal dan f'opinjoni pubblikata fuq Times it-tlieta fejn qal ukoll il-Partit Nazzjonalista għandu joħroġ mid-dar ċentrali f'Tal-Pjetà jew l-istamperija kif għadhom isibuha bosta nazzjonalisti u jibda jopera mill-binja tal-Għażat fil-Belt Valletta. Il-fema ta' De Marco ta' sallata li l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma li jrid jerġa' jsir kap tal-Partit Nazzjonalista. L-istess De Marco ukoll kien parti mid-deputat tal-Blue Heroes li kienu spiċċaw iqaċtuh mit-tmun tal-partit fis-sajf ta' 5 snin ilu. L-eks viċi kap nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil qal li l-partit għandu ikollu struttura ġdida diġitali għall-eruq tiegħu aktar milli jużaw il-każini tradizzjonali. F'din il-kitba De Marco appella lil kap il-ġdid nazzjonalista li hu u l-partit għandu ikollhom relazzjoni b'saħħitha mal-għaqdiet mhux governattivi. Dan b'referenza ċara li għaqdiet bħal Occupy Justice u Repubblika li marbuta sew ma' esponenti mill-fera estremista nazzjonalista. Fil-kitba tiegħu De Marco appella biex il-Partit Nazzjonalista ikun partit ċentru xellugi. Dan hekk kif qal il-Partit Nazzjonalista kien rebbieħ meta ħaddan dik it-tip ta' politika fil-passat. Indikazzjoni li iben l-eks viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Guido De Marco jippreferi li l-partit ma jibqax aktar inklinat lejn id-demokristjaniżmu kif inhu anke mnaqqax fl-emblema tiegħu ta' reliġjon e patrija.